Fil-jiem li ġejjin ser jiddaħlu 160 infermier biex tiġi indirizzata l-problema ta' nuqqas ta' riżorsi umani fiċ-ċentri tas-saħħa. Qal dan il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia waqt żjara li kellu flimkien mal-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna fl-Isptar Monte Carmeli fejn iltaqgħu mal-amministrazzjoni tal-isptar. Il-problema ta' nuqqas ta' riżorsi umani qed tikkawża li fiċ-ċentri tas-saħħa jikkanċellaw numru ta' appuntamenti. Fost dawn l-appuntamenti hemm dawk relatati ma' testijiet tad-demm u tad-dijabete. Il-Ministru qal li din il-problema ta' nuqqas ta' infermiera hija riżultat ta' żbalji li saru minn gvern preċedenti li ma ħassibx bisħieħ u fit-tul biex jindirizza din is-sitwazzjoni. Din is-sena aħna biex nagħmlu ħilitna ingaġġajna 160 nurse ġodda fis-servizz tas-saħħa. Se ningaġġawhom dalwaqt raġel mis-sejħa ta' applikazzjoni huwa proprju għalhekk li aħna nindirezzaw il-problemi li jeżistu minn nuqqas ta' nurses f'dan ir-rigward. Il-Ministru Godfrey Farrugia qal ukoll li fil-preżent ma teżisti l-ebda problema allarmanti ta' mediċini out of stock. Qal ukoll il-proċess tax-xiri ta' mediċini jinsab taħt reviżjoni sabiex tonqos il-burokrazija żejda. Il-Ministru żvela li l-Gvern qed jaħdem biex jakkwista fondi Ewropej sabiex jinbena sptar għal kura mentali qrib l-isptar Mater Dei. Dan biex il-pazjent iħossu aktar integrat fis-sistema tas-saħħa. Aktar tard din is-sena qal il-Ministru il-Gvern ser iħabbar tibdil fil-kura tas-saħħa mentali hekk kif il-kunċett tas-saħħa mentali għandu jkun żviluppat biex jirrifletti iż-żminijiet tal-lum. Dan ser isir billi tingħata aktar importanza lil kura fil-komunità li jwassal għal benefiċċju għal pazjenti permezz ta' kura fl-ambjent li huwa mdorri fih. Il-Ministru stqal li sar isir ċensiment fost il-pazjenti f'Monte Carmeli biex ikun magħruf li ma' minn dawk il-pazjenti jistgħu jingħataw il-kura fil-komunità li tiffoka aktar fuq is-saħħa fiżika milli dik mentali. Min-naħa tiegħu l-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna enfasizza fuq l-importanza li meta pazjent jirritorna fis-soċjetà isib is-solidarjetà u l-għajnuna. Qal ukoll li hemm bżonn li ż-żgħażagħ ikollhom valuri reliġjużi biex ikollna ambjent soċjali aħjar.